Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Schembri ppreżenta l-Premju Nazzjonali Għall-Appoġġ Lill Intrapriża lill-organizzazzjonijiet rebbieħa. Dan il-premju jirrikonoxxi dawn l-organizzazzjonijiet u entitajiet governattivi illi jispiraw spirtu intraprenditorju. Fost ir-rebbieħa ta' dan il-premju kien hemm l-organizzazzjoni tar-Reġistru għan-Negozji Maltin, il-Kunsill Lokali ta' hemm u l-ħanut tal-karità fih dan l-Inspire. F'kummenti ma' One News, ir-rappreżentant tal-Bureau għan-Negozji Maltin spjega l-unur illi jġib miegħu dan il-premju. We're very proud as the Malta Business Bureau to achieve this honored award. It's very important for Maltese businesses to be looking at not only the environmental impact of it, but also the business sense that these type of economic and environmental initiatives take. Intant il-Ministru Silvio Schembri qal kif b'differenza minn snin preċedenti dis-sena dan il-premju serva biex jagħti kuraġġ lill-organizzazzjonijiet f'dan iż-żmien ta' sfida minħabba il-pandemija. Irridu li jkun hemm iktar entitajiet u organizzazzjoni li l-għannet jinċentivaw liż-żgħażagħ jieħdu dak il-kuraġġ li jibdew startup, inizjattiva intraprenditorjali għalihom u aħna bħala gvern b'aktar enerġija wkoll inkomplu ngħinuhom nimxu jitfit magħhom ħalli ntuhom ir-riżorsi kollha li jkollhom bżonn sabiex ikunu jistgħu jirnexxu.